Dan il-gvern m'għandux ruħ soċjali għax meta l-Partit Nazzjonalista wera li fl-aħħar 6 snin żdiedu l-anzjani fir-riskju tal-faqar u baqa' jipprova jseraħ il-kuxjenza billi jgħid li qed iżid il-pensjonijiet u dan minkejja l-istatistika wara l-oħra qed turi li wieħed minn kull 4 anzjani jinsabu f'riskju ta' faqar. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien il-missieden tal-programm News Book Hour fuq l-istazzjon tar-radju 103. 1/4, more than 1/4, ġbruħet minn kull 4 tal-anzjani tagħna huwa fix-xifer tal-faqar. Jekk inti tara l-istatistika dak li qed jagħmel il-gvern, fejn ma jaqbillux in-numru, il-gvern ikellmek fuq perċentwal. Li jfisser xiex. Meta aħna qed ngħidu li l-faqar qed jiżdied u aħna qed nuru minn numri tal-gvern mhux tagħna stess illi hemm kważi 90,000, 89,000 ġi ħaġa. Il-gvern qed jgħid hemm l-perċentwal naqqas, għax il-popolazzjoni żdiedet. Imma ġifieri meta titkellem hekk turi li m'għandekx ruħ soċjali hu. Għax jekk aħna meta qed nitkellmu fuq ruħ soċjali, ir-ruħ tinsab ġol ġisem u l-ġisem jinstab ġol persuni, mhux ġol l-istatistika u l-perċentwali. Adrian Delija qal li mhux xieraq li l-gvern mhux jirrikonoxxi li għandna problema f'setturi importanti bħas-saħħa u l-edukazzjoni, iżda li mhux kapaċi jsolvi. Fakkar kif il-Partit Nazzjonalista dejjem kien propożittiv fejn pereżempju fil-qasam tal-edukazzjoni kellu l-kultura li jiftaħ skola ġdida kull sena. Iżda fl-aħħar snin taħt gvern laburista ix-xogħol fuq l-iskejjel ġodda tista' tgħid li waqaf għal kollox. Meta kellna kultura li kull sena konna qed ninvestu fi skola ġdida. U llum nafu illi l-iskejjel li għandna laqas huma biżejjed biex jakkomodaw fiżikament issa iskejjel imweda. Illi allura ma tlestewx il-mieraħ stess fil-Parlament isu l-Ministru qed jgħid li m'għandniex problema. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu importanti li l-pajjiż jibda jeduka u jagħti l-għodot minn isfel għal fuq ħalli l-ġid ikun jista' jitqassam aktar fost il-faxex kollha tas-soċjetà. Tenna l-ħtieġa ta' aktar investiment fit-tfal u żgħażagħ tagħna, speċjalment bl-edukazzjoni, ħalli għada anke huma jkunu kapaċi joħolqu l-ġid. Mistoqsi dwar l-ambjent u traffiku, Adrian Delija qal li dwar dawn is-suġġetti li huma relatati, il-Partit Nazzjonalista għandu soluzzjonijiet short, medium u long term. Fosthom li jinħolqu netwerks ġodda li jkopru lil pajjiż kollu u mhux proġetti li jolqtu biss żona waħda. Dan meta l-gvern preżenti qed iwessa t-toroq iżda s-sewwieqa xorta jispiċċaw fl-embut la darba tkun tinqabes it-triq li twessat. Sa dan it-tant fil-bidu tal-programm, il-preżentatriċi nnutat b'diżappunt kif il-ġimgħa li għaddiet kellu jkollha lill-Ministru Edward Cicluna bħala mistieden f'dan il-programm, iżda dan ħassar l-appuntament ħabta u sabta u ħarab milli jiffaċċja id-domandi.